it-8 ta' Settembru, festa tat-twelid tal-Verġni Mqazza Marija. Qari mill-Evanġelju ta' San Mattew, kapitlu 1, versi minn 1 sa 16 u minn 18 sa 23. Ktieb in-nisel ta' Ġesu Kristu bin David bin Abram. Abram nissel lil Iżak, Iżak nissel lil Ġakob, Ġakob nissel lil Ġuda u lil Ħutu, Ġuda nissel lil Fares u lil Zarah minn Tamar, Fares nissel lil Hesron, Hesron nissel lil Aram, Aram nissel lil Aminadab, Aminadab nissel lil Naħson, Naħson nissel lil Salmon, Salmon nissel lil Boas minn Rahab, Boas nissel lil Obed minn Rut, Obed nissel lil Ġesse, Ġesse nissel lil David is-Sultan, Salamun nissel lil Roboam, Roboam nissel lil Abija, Abija nissel lil Aza, Aza nissel lil Ġosafat, Ġosafat nissel lil Ġoram, Ġoram nissel lil Użija, Użija nissel lil Ġotam, Ġotam nissel lil Ahas, Ahas nissel lil Heżekija, Heżekija nissel lil Manassi, Manassi nissel lil Amon, Amon nissel lil Ġosija, Ġosija nissel lil Ġekonija u lil Ħutu. Kien żmien l-eżilju f'Babilonja. Wara l-eżilju f'Babilonja, Ġekonija nissel lil Salatjel, Salatjel nissel lil Zorobabel, Zorobabel nissel lil Abihud, Abihud nissel lil Eljakim, Eljakim nissel lil Azor, Azor nissel lil Sadok, Sadok nissel lil Akim, Akim nissel lil Elihud, Elihud nissel lil Elizar, Elizar nissel lil Mattan, Mattan nissel lil Ġakob, Ġakob nissel lil Ġuseppi, ir-raġel ta' Marija, li minna twiled Ġesu li jsejħulu il-Messija. It-tnissil ta' Ġesu il-Messija sar hekk. Ommu Marija wara li tarset ma' Ġuseppi, qabel ma morru joqogħdu flimkien, saret bil-ħidma tal-Ispirtu Santu. Żewġa Ġuseppi li kien raġel ġust u ma rridx ixandara quddiem kulħadd, għamel il-ħsieb li jibata bil-moħbi tan-nies. Meta kien għadu qiegħed jaħsibha, derlu anġlu tal-mulej fil-ħolm u qallu: Ġuseppi, bin David, xejn la tibsa tieħu għandek lil martek Marija, għax dak li tnissel fiha ġej mill-Ispirtu Santu. I se jkollha iben u inti issemmih Ġesu, għax hu isalva l-poplu tiegħu minn dnubithom. Dan kollu ġara biex isseħħ dak li kien qal il-mulej permezz tal-profeta meta qal: Ara, ix-xebba tnissel u jkollha iben u jsemmuh Emanuel, li bil-sinna ifisser Alla Mana. Il-kelma tal-mulej, tifħir lilek Kristu. Int temmen li Alla jwettaq tassew kull weda li jagħmel? San Mattew jiftaħ l-Evanġelju tiegħu billi jagħtina l-arblu tar-razza ta' Ġesu. Għaliex għamlu dan? Bih rid jurina il Ġesu iben veru ta' Marija u tassew il-weda li Alla għamel lis-Sultan David nisel Abram, il-missier ta' kotra kbira tal-ġnus. Il-weda kienet dik li minn nislu għad joħroġ Salvatur u Sultan
li jsaltan fuq il-poplu bil-ġustizzja u bis-slim u li ma jkunx hemm tmiem għas-saltna tiegħu. Marija kellha taffaċċja sfida kbira għall-fidi u l-fiduċja tagħha f'Alla u għall-fidi tal-familja tagħha u ta' Giuseppi, ir-raġel li kellha tiżżewweġ. Ġiet mitluba terfa' toqol ta' responsabbiltà kbira. Qatt ma kien instema' qabel li tarbija setet titwielet mingħajr l-intervent naturali tal-missier. Interessanti li wieħed jinnota minn dan ir-rakkont tal-lum li tant kellha fidi u ntelqet fiduċja f'idejn Alla li jidher li kien b'intervent sopranaturali li Giuseppi sar jaf b'dan kollu li seħħ fiha. Infatti, l-anġlu ma qalx lil Giuseppi emmen dak li qaltlek Marija dwar l-Ispirtu Santu, imma qallu biss dak li tnissel fiha ġej mill-Ispirtu Santu. Bl-istess mod li hija fdat lil Alla biex jieħu ħsieb hu biex iwassal lil Giuseppi jemmen li ħarġet ilha bil-ħidma tal-Ispirtu Santu, hi fdatu li hu kien se jipproteġiha min-nies. Dak iż-żmien il-liġi kienet tgħid li Giuseppi seta' jikxef li Marija ħarġet ilha u kienu jħaġruha. Hi setet ġiet imwarba minn Giuseppi u l-familjari tagħha. Setet ġiet maqtula bl-iben ta' Alla li kien għadu kemm tnissel fiha. Imma f'din il-krisi tal-għaġeb li kienet tinsab fiha, hi emnet lil Alla. Afdatu u b'din l-attitudni tagħha hi kienet l-aktar ħlejqa li oġbot lil Alla. Giuseppi li kien raġel ġust li kien qed jaħseb li minflok jikxifa jibata x'imkien bil-moħbi tan-nies, iwieġeb għas-sejħa ta' Alla ġenerożità u jilqa li jieħu wkoll ir-responsabbiltà li jieħu ħsieb u jipproteġi lil Marija u lill-iben ta' Alla imnissel f'ġufa. Minkejja li Marija u Giuseppi ma kellhomx ir-rwol faċli u għaddew minn ħafna tiġrib, skumdità u perikli minn kull imkien, Alla ippremjahom għal fiduċja tagħhom billi ħassibhom u proteġihom hu permezz tal-gwida li tom bl-anġlu u permezz ta' xi bnedmin qorrief. Kemm Marija kif ukoll Giuseppi huma mudell ta' fidi għalina. U int, kif titratta diffikultà f'ħajtek? Kemm tibqa' temmen li ta' Alla qed tmexxik fid-dlam li jkun hemm madwarek? Alla qatt ma jitilqek, imma ma jistax jiggwidak bħalma għamel ma' Marija u Giuseppi jekk int ma titolbux biex jagħmel dan. Jekk int biss tgħidlu ħanafda ħajti f'idejk u nimxi skont talimek u ngħix tas-sew, u jiġi u jibqa' miegħek sa ma jwasslek fil-glorja tas-sema. Mulej Ġesu, inti il-Messija u s-Salvatur tad-dinja, it-tama ta' Iżrael u tan-nazzjonijiet kollha. Saltan fuq il-ħsibijiet ta' moħħi u fuq ix-xewqat ta' qalbi u kun ir-re tad-dar tiegħi. Marija Ġesu, ir-re, lilek għamlek reġina fuq il-ħolqien kollu għax hekk oġbu. Int li oġobtu bl-attitudni tal-ħajja tiegħek, itlob għalija ħalli jien ma nħalli xejn f'ħajti li jżommni lura milli nirċievi il-ferħ dejjimi tas-salvazzjoni u tal-fiduċja kompleta tiegħi fih. Intom tigwidawni f'kull ħaġa li jiena nagħmel. Grazzi ta' dan. Amen.